Il-messaġġ ewlieni fil-programm tal-Gvern kif moqrim il-President tar-Repubblika fil-ftuħ ta' 13-il Parlament kien li dak tagħna u pajjiż li jrid jaħdem għall-għaqda. Pajjiżna jista' jimxi verament il-quddiem bħala poplu wieħed bl-għaqda u fl-għaqda. Dan il-messaġġ il-Gvern beda jħadmu minnu fih billi anke d-diskors li qrat il-President kien nieqes mill-kontroversja politika u saħansitra kien diskuss magħha. Il-messaġġ tal-Gvern f'dan id-diskors kien ċar. Hemm bżonn li l-pajjiż ikun maqut biex jimxi iktar il-quddiem. F'pajjiżna popolazzjoni taf titinqas minn nofs miljun ruħ ma nistgħux ninfirdu bejn kuluri. Jew jekk aħniex Maltin jew Awċin, jew jekk aħniex min-naħa ta' fuq jew min-naħa ta' isfel ta' Malta, jew jekk aħniex ġejjin minn familji sinjuri jew foqra. Intqal li jeħtieġ li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jarfu jaħdmu flimkien biex jindirizzaw ir-realtajiet differenti li jeżistu fis-soċjetà Maltija fil-waqt li titkompla wkoll id-diskussjoni politika li pajjiżna jeħtieġ. Għax hekk titlob id-demokrazija. Id-demokrazija tisħaq ukoll li diskorsna ikun rispettuż u dinjitus. L-insulti u t-tajjir ma jagħmlux ġieħ lill-politiċi. Iżda il-politiċi jridu jkunu huma stess li jagħtu r-rispett u d-dinjità lil xulxin biex il-poplu jsegwi. Għax l-eżempju ikaxkar. Il-Gvern irid li titwielet it-tieni Repubblika u din id-darba tkun Repubblika imsejsa fuq l-għaqda fejn il-pajjiż ikun imħejji għall-ġejjieni. Ma naqsitx referenza għall-avvanz ekonomiku. Il-ġid li l-pajjiż irid joħloq biex ikun jista' jitqassam u l-poplu jkompli jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Hawn il-Gvern għandu mira ċara. Il-mira tal-Gvern se tibqa' lill-ġid nazzjonali jibqa' jiżbo il-medja Ewropea biex bħala Maltin ngħixu bħal u anke aħjar minn ċittadini f'pajjiżi Ewropej oħra. Għal darba oħra l-programm tal-Gvern jaħseb qatt tnaqqis tat-taxxi għal min jaħdem u li tinżamm l-attitudni pro-business. Fil-waqt li semmiet mill-ġdid il-weda li l-ħaddiema jieħdu lura l-festi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa. Tissemma wkoll il-ħtieġa ta' niċeċ ekonomiċi ġodda fil-waqt li jisaħħu dawk preżenti bħas settur finanzjarju. Priorità assoluta hija l-linja nazzjonali tal-ajru. Min-naħa l-oħra, priorità ewlenija fl-ewwel żmien ta' din il-leġislatura għandha tkun l-Air Malta. Anke hawn jeżisti l-bżonn ta' kooperazzjoni nazzjonali bejn il-partiti politiċi, l-stakeholders u l-unions biex tiġi salvata l-linja nazzjonali tal-ajru. Issemma wkoll qatt kbir ta' inizjattivi għal-għawdex fil-waqt li saret enfasi fuq is-settur soċjali. Hawn ukoll issemmew qatt kbir ta' inizjattivi li l-Gvern biħsiebu jimplementa. Iżidiet fiċ-Children's Allowance, il-Child Bonus u lotjiet għall-familji li adottaw. L-avvanz ekonomiku iġib ukoll sfidi soċjali u għalhekk ma naqsitx referenza lejn l-isfida tal-akkomodazzjoni. Għalhekk priorità f'dan il-qasam se tkun li nżidu b'mod qawwi l-proġetti ta' housing soċjali. Il-mira ewlenija tal-Gvern hija li tispiċċa l-waiting list ta' nies jistennew akkomodazzjoni soċjali bil-priorità għandha tingħata lill-familji bit-tfal u persuni vulnerabbli. Ingħata rendikont dettaljat ta' kif se jkomplu jkunu msaħħa l-oqsma tal-edukazzjoni, il-persuni b'diżabilità u s-saħħa. Fil-qasam tal-ambjent se jkun hemm protezzjoni fil-Kostituzzjoni u numru ta' riformi oħra. Imbagħad saret referenza lejn l-ewwel ħidma leġislattiva li għandu l-Parlament Malti mill-ġimgħa d-dieħla. Fil-qasam ta' drittijiet ċivili li għandhom jidħlu f'pajjiżna diġà tħabbar li fost l-ewwel liġijiet se jkun hemm il-liġi dwar l-ugwaljanza fiż-żwieġ li din il-Kamra se tiddiskuti nhar it-tnejn li ġej. Hemm imbagħad il-ħidma li trid issir fil-qasam infrastrutturali bil-programm tal-Gvern li jsiru t-toroq kollha fis-seba' snin li ġejjin jibda jkun implementat mill-iktar fis. Fuq kollox il-Gvern irid id-diskussjoni biex il-pajjiż ikun imħejji għall-ġejjieni billi jsaħħaħ l-istituzzjonijiet tiegħu. Hemm diskussjonijiet profondi li jeħtieġ isiru fosthom dwar il-possibilità li deputati parlamentari eletti jingħataw l-għażla li jsiru full-time. F'dan il-kuntest ukoll u anke biex il-parlamentari jkollhom sens akbar ta' responsabilità fid-diskorsi tagħhom għandha tiġi diskussa l-possibilità li jiġi riformat l-hekk imsejjaħ privileġġ parlamentari u titneħħa l-immunità parlamentari. Dawn huma riformi li għandhom jitmexxew mill-uffiċċju tal-Speaker. Riforma oħra maħsuba biex isaħħaħ il-prinċipji ta' kontabilità u meritokrazija hija dħul ta' liġi li tara li ambaxxaturi u persuni
li okkupaw kargi ewlenin f'awtoritajiet regolatorji jitpoġġew ta' skrutinju parlamentari. Il-messaġġ tal-President tar-Repubblika intemm kif beda. Ir-riformi li jrid jara pajjiżna għandhom isiru fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Il-Gvern huwa impenjat li jwettaq dan il-programm kollu f'kuntest ta' għaqda nazzjonali, fejn jaf li mhux se jkun qed jilħaq kompromess fuq kollox. Però l-pajjiż irid jara li jkun matur biżejjed biex lil ġenerazzjonijiet li jmiss aħallilhom pajjiż aħjar. Momenti ta' maturità ta' poplu li jola l-fuq minn dak li jifirdu u jitanna ma' dak kollu li jaqdu. U għabek li dan il-programm li qed jippreżenta l-Gvern għandu jħalli mhux biss riżultati konkreti li jħossom kulħadd fl-qosma ekonomiċi, finanzjarji u soċjali, iżda wkoll għandu jħalli lega ġdid u dejjiemi permezz tal-ogħla liġi ta' Malta li għandha sservi lil pajjiżna għal ġenerazzjonijiet li ġejjin.